Il-Belt Valletta dejjem tkun mimlija b'attivitajiet, speċjalment dan iż-żmien sabiħ tal-Milied. Attivitajiet li juri dak kollu li hu Malti fejn l-artisti u l-istudenti Maltin juru talenti tagħhom. Il-Belt Valletta toffri sfond ideali għall attivitajiet tal-Milied minħabba li tista' toffri esperjenza sħiħa lil kull min iżur il-Belt Kapitali. Dawn l-attivitajiet jiffurmaw parti mit-ħejjiet li qegħdin isiru għal 2018 meta l-Belt Valletta se tkun il-Belt Kapitali Ewropea tal-Kultura. Iċ-chairperson tal-Fondazzjoni Valletta 2018 Jason Mikallef sostna li b'dawn l-attivitajiet in-nies qed isiru aktar konxi tal-potenzjal li toffri l-Belt Kapitali tagħna. Is-Segretarju Parlamentari għall-Kultura u l-Gvern Lokali saħal il-kultura jitan-nies u l-parteċipazzjoni tagħhom se tgħin biex jintlaħqu l-għanijiet tal-Belt Kapitali Ewropea tal-Kultura li tkun denja tat-titlu li ħadet. Tkellem ukoll is-Sindku tal-Belt Valletta Alexej Dingli fejn tenna li l-programm tal-attivitajiet tal-Milied fil-Belt Valletta u taħlita ta' dak li hu Malti u jipprovdi opportunitajiet lill-artisti u lill-istudenti biex juru it-talent tagħhom. L-attivitajiet ivarjaw minn dawk tradizzjonali bħal kant tal-Milied, il-purċissjoni b'Ġesu Bambin u fira ta' artiġjanat Malti għal dawk aktar moderni bħal 3D projection mapping li ser jiġi inawgurat nhar il-Ħadd. 42 student mill-Lemkas ħadmu fuq dan il-proġett ta' narrativ viżwal li se jiġi proġettat fuq il-Palazz tal-President il-Belt wara s-6 ta' filgħaxija. L-attivitajiet se jilħqu l-qofol tagħhom lejlet l-ewwel tas-sena meta l-poplu Malti se jingħaqad flimkien biex jilqa' s-sena 2014 f'ċelebrazzjoni nazzjonali fil-Belt Valletta.